Il-preparamenti għaċ-ċogim qegħdin fi stadju avvanzat, inkluż għaċ-ċerimonja tal-ftuħ f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi. Ċerimonja li segwi tema magħżula Adding Global Value. Id-direttur artistiku Rej Kalleja sostna li iktar minn 500 persuna, inkluż ma' 360 artist, huma involuti f'din iċ-ċerimonja tal-ftuħ li fosthom jispikka wkoll is-sem ta' tfal. Dan il-vjaġġ spjega Kalleja beda minn esperiment mużikali u llum jinkludi fih artisti ta' kwalità għolja ħafna bħal Joseph Kalleja, Simon Xkembri, Anime, l-Orkestra Filarmonika u oħrajn bħal light designer mill-Ingilterra Patrick Woodruff. Barra minn hekk l-iskrin twil 40 metru se joffri projezzjonijiet u animazzjoni 3D u bekk ikompli ma l-ispirtu kreattiv ta' din l-attività. Buċċi minn qudiem il-proċess ta' dawn l-aħħar sentej, ġifieri il-viżjoni kienet ċara, għamilna proġett, għamilna targets li kienu ibsin, li kienu demanding ħafna, u issa li bdew il-rehearsals, u issa li qed jingħaqdu l-elementi kollha flimkien qed naslu hemmhekk, jiġifieri il-wow factor iva hemmhekk qiegħed. Partikolari huwa l-fatt li din iċ-ċerimonja se tirrepeti ruħha l-pubbliku li bi prezz ta' 15 € li jmorru għal Malta Community Trust Fund jistgħu jaraw ir-rappreżentazzjoni il-ġimgħa 27 ta' Novembru fit-3 ta' wara nofsinhar kif ukoll 3 darbiet tul il-jum tas-Sibt. Dwar iċ-ċogiem f'pajjiżna ittellet ukoll konferenza f'Għawdex li għaliha attenda l-Ministru għal Għawdex Anton Refalo. Dan għaliex Għawdex se jkollu rwol importanti fiċ-ċogiem ta' din is-sena hekk kif se jilqa' dijalogu bejn il-Ministri tal-Affarijiet Barranin u s-soċjetà ċivili. Is-soċjetà ċivili għandha rwol importanti ħafna fejn jidħol Commonwealth, ġifieri fatt li qed issir Għawdex juri commitment min-naħa tal-Gvern ukoll li kemm jista' jkun ninvolvu lill-popolazzjoni Għawdxija wkoll fejn jidħol ċogiem. Dan minn barra l-fatt li Għawdex se jkun inkluż fl-Spouses Program, jiġifieri l-programm li bih mart jew żwieġ il-kapijiet ta' Stat u l-Ministri tal-Affarijiet Barranin iżuru u jduqu naqra mill-kultura Maltija u Għawdxija.